Min nhar it-tnejn li ġej ser tinbidel is-sistema ta' kif wieħed jirreġistra għax-xogħol. Jobs Plus ser tniedi sistema ġdida li permezz tagħha se tindirizza l-isfida tal-qatt b'mod dirett. Mama News, iċ-chairman ta' Jobs Plus, Clyde Caruana, spjega li s-sistema li ntużat għal 26 sena dik li wieħed jimmarka b'subaħ biex jirreġistra għax-xogħol se tinqata'. Minfloka se tidħol sistema li tagħti attenzjoni diretta lil min jirreġistra. Dak il-proċess issa parti minn rebranding tagħna, parti minn riforma tagħna wkoll bħala Jobs Plus se jkun qed jinqata', issa se nkunu qegħdin niffukaw aktar billi n-nies li qegħdin ifittxu xogħol ħankunu qegħdin nintaqgħu magħhom minn tal-inqas darba kull 15 u hemmhekk ser nkunu qegħdin nitkellmu magħhom għal madwar 20 minuta nofsija fejn f'dak il-ħin l-employment advisor tagħhom ser jara xogħol ikunu għamlu, jiġifieri jekk fittxewx, jekk ma marrux vacancies, jekk attendewx għal interviews biex naraw min qed ifittex ix-xogħol kemm verament qiegħed ifittex ix-xogħol. Dan ifisser li kull individwu li jirreġistra se jkun skrutinizzat biex Jobs Plus tifhem aħjar x'qed iwassal biex dik il-persuna għadha bla xogħol. Wara li dak li jirreġistra jippreżenta u jfiem is-sitwazzjoni tiegħu, Jobs Plus se tara li toffri l-opportunitajiet u t-taħriġ. Ta' bilħaq irridu nassiguraw illi l-klijenti tagħna ikunu klijenti ġenwini li verament din iridu jfittxu xogħol u jridu jaħdmu, b'dan il-mod allura se nkunu qed nassiguraw illi ħanatu iktar attenzjoni personalizzata lill-individwi, però kif dejjem għedna f'dawn l-aħħar snin u xhur, jekk individwu ma jridx jaħdem, mela allura ma jkunx ġustu xieraq li dak l-individwu jkompli jirreġistra. Fl-isfond li pajjiżna għandu l-inqas rata ta' qatt irreġistrata, Caruana qal li jista' ntlaħaq punt li l-qatt irid ikun indirizzat b'dan il-mod. Caruana qal li s-sistema l-ġdida tagħmilha possibbli wkoll biex dawk li tilfu l-impjieg tagħhom tingħatalhom opportunità oħra minnu fih. B'dan il-mod issa ħankunu qed nassiguraw illi persuni li jispiċċaw jitilfu x-xogħol tagħhom ħankunu qegħdin nibagħtu għalihom fl-iqsar żmien possibbli qed nippruvaw f'perjodu ta' ftit ġimgħat inqas minn xahar sabiex bekk inkunu ċerti illi r-reġistranti ma jdumux fuq ir-reġistru imma jirnexxilhom jidħlu lura għax-xogħol fi spazju ta' ftit ġimgħat minn mindu jkunu bdew jirreġistraw l-ewwel darba.